B'inizjattiva tal-Uffiċċju tal-President, Malta se tieħu sehem f'Simpożji Kulturali fejn se jiġu diskussi relazzjonijiet storiċi u kulturali bejn pajjiżna u pajjiżi oħrajn. L-ewwel simpożju f'din is-sensiela se tkun bejn Malta u Franza, kollaborazzjoni mal-Ambaxxata Franċiża f'Malta. Dan l-istazzjon tkellem mal-Konsulent kulturali fih dan l-Uffiċċju tal-President Dr. Sandro Debono li spjega kif se jitqassam l-avveniment. Is-simpożjum se jkun qed jitratta 3 temi prinċipali. L-ewwel tema hija l-istorja u r-rabtiet komuni li hemm bejn Malta u Franza. It-tieni tema hija dwar kultura, arti u attività kulturali u artistika u hemmhekk l-istess il-preżentaturi, ir-riċerkaturi li ħajkunu qegħdin jippreżentaw xogħolhom ħajkunu qegħdin biex ngħidlek jitkellmu fuq din it-tema. U t-tielet tema li hija pjuttost interessanti wkoll ħad titratta fuq il-mobilità. Debono stqar kif minkejja nuqqas ta' prominenza tal-kultura fid-dialogi diplomatiċi din tista' tkun għodda b'saħħitha biex taqgħad in-nazzjonijiet. Il-kultura hija mezz kif iġġib il-popli madwar il-mejda. Il-kultura hija wkoll mezz kif tixpruna dialogu u l-għarfien aktar mill-qrib ta' popli illi wkoll meta wieħed ikollu storja komuni jew konnessjonijiet kulturali artistiċi u storiċi jkun ħafna iktar li wieħed jibni biex ngħidlek relazzjoni ħafna iktar dejjema u b'saħħitha. L-ewwel simpożju se jsir fis-7 ta' Mejju u kull min huwa interessat jipparteċipa jista' jibgħat email fuq oprculturesymposia@gov.mt.